Aktar minn 5,000 student applikaw għal klassijiet ta' reviżjoni minn bdew 10 snin ilu minn Gvern Laburista. L-inizjattiva organizzata kull sena minn Jobs Plus, kollaborazzjoni mad-Dipartiment tal-Edukazzjoni, għenet ferm biex tagħti lil dawn l-istudenti spinta għal suċċess akademiku u għal opportunitajiet akbar fil-futur. Dan ġie nnotat mill-Ministru responsabbli mix-xogħol Byron Camilleri u l-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima waqt żjara f'wieħed miċ-ċentri ta' tagħlim. Hawnhekk iż-żewġ ministri kellhom l-opportunità li jintaqgħu ma' uħud mill-istudenti u l-allima waqt pawża bejn lezzjonijiet biex jisimgħu l-esperjenzi tagħhom. Ġie spjegat li din is-sena hemm aktar minn 850 applikazzjoni minn studenti li ma kisbux riżultati pożittivi mill-eżamijiet ta' SEC jew kif huma magħrufa wkoll bħala O-levels. Minn dawn jirriżulta li l-maġġoranza jew 54% tal-istudenti huma subin. Dawn il-lezzjonijiet ta' reviżjoni qed jingħataw b'xejn huma fis-suġġetti tal-Malti, l-Ingliż, il-Matematika, il-Fiżika u l-Bijoloġija. Qed jattendu għal dawn il-lezzjonijiet studenti li għandhom bejn 15 u 29 sena li weħlu f'wieħed minn dawn is-suġġetti u allura setu japplikaw biex jattendu lezzjonijiet b'xejn 3 darbiet fil-ġimgħa fuq perjodu ta' 5 ġimgħat. F'Settembru imbagħad ikunu jistgħu jerġgħu jagħmlu l-eżami tas-SEC. Kull student jista' jażel sa massimu ta' 3 suġġetti biex jattendi lezzjonijiet ta' reviżjoni dwarhom mogħtija minn għalliema professjonali u bil-warrant. Intqalli tul dan is-sajf l-aktar suġġett li applikaw għalih studenti u l-matematika bi kważi 630 applikant. Warajh hemm il-Malti bi 371 applikant, l-Ingliż bi 345 applikant u l-Fiżika bi 314 il-applikant. Dan fil-waqt li 91 applikant għażlu is-suġġett tal-Bijoloġija. Waqt din iż-żjara l-uffiċjal ta' Jobs Plus Olivia Farrugia semmit numri inkoraġġanti brabta ma' dawn il-klassijiet ta' reviżjoni. 60% ta' dawn l-istudenti li parteċipaw f'dawn l-aħħar snin irnexxielhom fil-fatt jimmiljoraw itejbu il-marka tagħhom. Apparti minn hekk 90% tagħhom ukoll li huwa persentaġġ importanti ħafna li dawn komplew bl-istudji tagħhom. U wieħed juri li l-għan ta' din l-inizjattiva intlaħaq tajjeb. Il-Ministru Byron Camilleri sostna li dawn il-lezzjonijiet jimxu id fit mal-għanijiet tal-garanzija taż-żgħażagħ bilan li żgħażagħ jiksbu snajja meħtieġa mis-suq tax-xogħol u bekk jevitaw li jkunu qiegħda. Li permezz ta' dawn il-klassijiet bla ħlas mbagħad ikunu jistgħu jirċievu l-edukazzjoni li hemm bżonn sabiex imbagħad wassalhom anke għal karriera mill-isbaħ fuq il-post tax-xogħol tagħhom. Il-Ministru Grima qal li s-sistema edukattiva tagħti l-opportunitajiet kollha possibbli biex l-istudent jingħata appoġġ f'kull mument tal-livell edukattiv tiegħu. Qegħdin nassiguraw li nagħtu lezzjonijiet ta' reviżjoni lil dawn l-istudenti sabiex fil-ġimgħat li ġejjin ipoġġu proprju l-eżamijiet. Dawn il-lezzjonijiet qed isiru filgħodu fiċ-ċentri edukattivi fil-Mosta, il-Bla tal-Bajda, Raħal Ġdid u Rabat Għawdex.